Il-Gvern kien kostret jiltaqa' mas-sajjieda Maltin li jinsabu urtati dwar il-possibilità ta' restrizzjonijiet ġodda għas-sajjieda fuq is-sajd għall-pixxi spat. F'sala f'Marsaxlok saret laqa' bejn is-sajjieda u rappreżentanti mid-Direttorat Ġenerali għas-Sajd li jaqa' direttament taħt ir-responsabilità tas-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes. Matul il-laqa' is-sajjieda esprimew it-tħassib tagħhom dwar din il-possibilità li tista' taffettwhom b'mod negattiv. Fil-ġimgħat li ġejjin se jsiru numru ta' laqat fuq livell Ewropew u s-sajjieda qed jitolbu lill-Gvern biex imur preparat għal dawn il-laqat b'mod li s-sajjied Malti jkun protett minn restrizzjonijiet li jistgħu jimpattaw b'mod negattiv. Aħna partikolarment qed nitolbu li ma jkunniex iżjed sikkatura u restrizzjonijiet għax qed inħossuna li qed niġu diskriminati ħafna ma' sajjieda barranej li daw huma factory ships u qed inħossu li ħassir jekk ħajsir xi ħaġa ħassir inġustizzja kbira mas-sajjieda Maltin għax aħna small scale fisheries. Dejjem informati li jista' jkun hemm xi bidliet jew hekk u affarijiet li dejjem jiżdiedu fuq is-sajjieda. Aħna favur is-sostenibilità imma min huma sostenibbli. Qed iħaltuna ma' dawk li mhijhom sostenibbli. Jekk il-Gvern ma jirnexxilux jiddefendi l-interessi tas-sajjieda Maltin, jista' jkun hemm restrizzjonijiet ġodda fuq is-sajd tal-pixxi spat bħal pereżempju kwoti aktar baxxi, żieda fil-qisin tal-ħut li jinqabad u żmien itwal tal-close season. Ħajbqgħu jimponu close season u qisin u kwoti fuqna das-settur. Huma qed jgħidu li qed jiġbru l-informazzjoni sa Novembru, issa x'ħajiġri? Ma nafux. Jekk ħajbqgħu mixjin kif huma l-affarijiet, ħansiru l-ewwel gżejra mingħajr sajjieda. Waqt il-laqgħa s-sajjieda taw is-suġġerimenti tagħhom lir rappreżentanti tad-direttorat, buħud mis-sajjieda jgħidu lil dan l-istazzjon li jisperaw li l-vuċi tagħhom tkun mismuha.